Għalkemm maċċem deckchairs fuq il-bajja, l-operaturi f'Kammuna xorta għadhom qed joħorġu deckchairs qabel jaslu turisti kemm fuq il-moll kif ukoll f'żoni oħra bir-ramel. Dan jikkonfermah video miġbut fl-aħħar jiem mill-Moviment Graffiti u li juri wkoll kif minn kmieni filgħodu l-fdalijiet tal-cocktails tal-pineapple li jitħallew mill-jiem ta' qabel ħadek issibhom madwar il-gżira kollha u issib ukoll tazzi tal-plastik u żibel kullimkien. Graffiti fissru kif wara ftit sigħat ta' paċi jibdew jaslu d-dajes il-kbar li ħallu mijiet ta' turisti fuq il-gżira. Bil-Moviment Graffiti qed jitlob li dawn id-dajes jiġu projbiti minn Kammuna. Għalkemm s'issa l-Blue Lagoon kien fiċ-ċentru tal-attenzjoni ta' din l-għaqda, din il-bajja mhix l-unika żona medda f'Kammuna u mixja tul il-kosta malajr tindika b'mod ċar kemm Kammuna laħqet il-limiti tagħha. Dan apparti li l-aċċess għall-bajja ta' San Niklaw ġie kompletament blukkat. Il-graffiti rrimarkaw kif bħalissa fuq Kammuna anke tiċċaqlaq huwa diffiċli qaħseb wara kemm isib post biex tpoġġi xugamal. Huma insistew li jekk din hija l-idea li Robert Abela għandu ta' bilanċ dis-seħer ta' gżira bejn Malta u Għawdex se tintilef fi ftit snin. Graffiti qalu li flok ħafna kliem fil-vojt jeħtieġ tittieħed azzjoni mill-aktar fis possibbli.